Għal bosta persuni, il-perjodu li fih faqqat il-pandemija tal-COVID-19 kien perjodu ikraħ u ta' solitudni. Però għal fotografu Martin Agius, dan iż-żmien li fih ħafna nies kellhom ħafna ħin ma jagħmlu xejn, serva ta' ispirazzjoni. Tant li f'dan il-perjodu irnexxielu joħroq 20 proġett uniku. Bħalissa fil-Mużew ta' Wenija Cortez isir esibizzjoni ta' 20 ritratt bit-teknika Double Exposure, xogħol tal-fotografu Martin Agius. Mal-Net News Martin Agius spjega li din il-kollezzjoni hija proġett li ilu jaħdem fuqu madwar 4 snin, propju meta faqqet il-pandemija tal-COVID-19. Tant li wħud mir-ritratti jidhru fihom persuni libsin il-maskra. Di ħarġet ħarġ bladja fi żmien il-COVID meta kien hawn il-problema li fit-triq ma kienx hawn x'tiġbed, peress li ġbed ħafna street photography. Ovvjament it-toroq kienu vojta. Bdejt ngħid x'sa nagħmel, bil-ħin liberu. U dejjem ġobni double exposure u ġitni dile dejjem nagħmel double exposure bl-street photography. Street photography huwa ġeneru ta' fotografija fejn il-fotografu jieħu ritratti ta' persuni jew affarijiet li jkunu qed jiġru fit-toroq fil-ħajja ta' kuljum. Ritratt fejn is-suġġett ħafna drabi ma jkunx jaf li qed jittieħidlu ritratt. Agius spjega kif kull proġett jinkludi żewġ ritratti li jkunu amalgamati flimkien. Teknika li tirrikjedi ħafna attenzjoni. Din l-esibizzjoni hija double exposure, għandi 20 ritratt. Għawek, għal-wiri, ritratt double exposure għattamel żewġ ritratti tikkombinhom wieħed fuq l-ieħor. Diffiċli nispjega fit-tul kif imma l-uġieħ ta' rasi dik biex jikkomplementaw il-xulxin. Bekk ġieli id-dum ma jnexxilek tagħmlu ġieli tagħmlu fi kwarta. Inizjalment Martin Agius beda jaqgħad ritratt minn Malta flimkien ma' ritratt minn Londra, però eventwalment inkluda wkoll ritratti minn numru ta' bliet fl-Italja. Għall-ewwel bdejt b'ritratt minn Malta u ieħor minn Londra. Ovvjament imbagħad spiċċaw li ta' Londra u spiċċajt nagħmel minn Malta għal Malta. Imbagħad kif reġa' fetaħ nistgħu nsifru għandi xogħol ukoll inkluż minn Milan, Valencia u Venezia. U l-proġett ovvjament għadu għaddej sal-lum. Martin Agius li minn ta' eta żgħira wara interess fil-fotografija spjega wkoll li din is-sena għandu l-intenzjoni li jżur pajjiżi oħra bit-tama li dawn l-esperjenzi jkomplu jkabru l-arfien artistiku tiegħu. Din l-esibizzjoni li hija l-ħames waħda ta' Martin Agius se tkun miftuħa għal pubbliku sa nhar il-Ħadd 29 ta' Settembru, kuljum mill-9:30 ta' filgħodu sal-5 ta' filgħaxija. Kull ritratt huwa wkoll għall-beħ però jistgħu jinxraw biss 10 kopji minn kull wieħed.